Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Kif ninsabu qrib l-istaġun tal-festi, il-Gvern ħabbar 3 skemi ta' finanzjament immirati għal-Festi Maltin b'investiment ta' €500,000. Dawn l-iskemi jinkludu il-Fond tal-aktar saħħa u sikurezza fil-Kmamar tan-Nar, l-iskema ta' finanzjament artistiku għall-laqdiet tal-armar tal-festi u skema nejnu finanzjarjament lis-soċjetajiet tal-banda. Dawn l-iskemi tħabbru mill-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici. Din l-aħħar skema li ġiet imnedija 5 snin ilu u titmexxa mill-Kunsill Malti għall-Arti flimkien mal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda għandha valur ta' €160,000 għal din is-sena. Dan il-fond għandu lan li jappoġġja numru ta' inizjattivi proposti mill-Każini tal-Banda. Dwar dan il-fond, il-President tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda, Noel Camilleri, qal li meta l-Każini jimplementaw dawn il-proġetti isiru b'serjetà. Irid ngħid ukoll kif qed tajjeb inti li f'dawn l-aħħar 3 snin ibbenefikaw 89 każin għal total ta' €500,000 li huma flus investiti mhux biss għall-benefiċċju tal-każin tagħna imma wkoll għall-komunitajiet għall-bit il-ħula tagħna. Għaliex hekk ukoll qed nerġgħu nrawmu nerġgħu ndaħlu dak is-sens ta' appartenenza tant importanti biex l-identità tagħna Maltija tieqeb hemmhekk u tissaħħaħ. Il-Fond għal aktar saħħa u sikurezza fil-Kmamar tan-Nar għandha allokazzjoni ta' €170,000 u dan jipprovdi appoġġ finanzjarju għal Kmamar tan-Nar li jaħdmu fuq bażi volontarja. L-għan ta' dan il-fond u li jiffaċilita l-investiment sabiex tkompli tissaħħaħ l-infrastruttura ta' dawn il-Kmamar tan-Nar sabiex il-volontiera ikunu jistgħu jaħdmu f'ambjent aktar sigur. L-applikazzjonijiet huma miftuħa u se jibqgħu miftuħa sal-21 ta' Marzu. Skema oħra hija dik tal-iskema ta' finanzjament artistiku għall-laqdiet tal-armar tal-festi li għandha valur ta' €140,000. Din l-iskema tirrikonoxxi l-importanza tal-assoċjazzjonijiet tat-tiżjien tal-festi, assoċjazzjonijiet kulturali u assoċjazzjonijiet soċjali li jaħdmu b'mod volontarju biex iħaddnu, jipproteġu u jsaħħu tradizzjonijiet kulturali ta' pajjiżna. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall sostna li dawn l-iskemi qed jgħinu biex ikompli jkun hemm l-espressjoni artistika permezz tal-kultura Maltija. Is-sigriet ta' kultura imħalta, politika kulturali nazzjonali huwa bilanċ bejn il-kultura popolari u l-kultura li tħaddan aspettattivi jew kella espressjonijiet dawk li nsejħulhom ta' livell għoli. Il-Ministru Owen Bonnici qal li dawn l-iskemi se jgħinu biex il-festi Maltin ikomplu jissaħħu. Aħna rridu nkomplu ninvestu fil-festi tagħna għaliex huma espressjoni kulturali sabiħa immens illi jattiraw mhux biss ħafna nies biex jaraw il-festi, imma mijiet ta' volontiera li jagħtu t-talent kollu tagħhom f'din l-espressjoni kulturali tant toġobna. Din is-sena se tittieħed il-deċiżjoni mill-UNESCO dwar l-applikazzjoni ta' Malta biex il-festi Maltin jiġu rikonoxxuti bħala wirt kulturali intangibbli.